Għattini darba f'jumejn qabdoħra ta' konsenja kbira ta' sigaretti li fuqhom ma tħallsitx taxxa. Il-konsenja instabet fuq dajsa li qiegħda tinżamm il-pulizija f'Xatt Ittiben. Il-qabda saret kmien il-ħamis filgħodu wara diversi jiem ta' ħidma mill-iskwadra ta' kontra-droga mejjuna mit-taqsima tal-operazzjonijiet speċjali fiħdan l-armata u s-servizzi tas-sigurtà. Is-sigaretti ġew konfiskati fuq dajsa li kienet qed baħħar fl-inħawi magħrufa bħala tal-Fekruna fil-limiti tax-Xemxija. Il-pulizija qalet li fuq id-dajsa kien hemm mal 4300 grossa ta' sigaretti li ammontaw għal iżjed minn 800,000 sigarett. Brabta ma' din is-sejba, il-pulizija arrestat 3 irġiel Maltin ta' bejn il-25 u 29 sena li joqogħdu il-Marsa u l-Ħamrun. One News hu informat li għal-bidu kien maħsub li fuq id-dajsa kien hemm id-droga. Madankollu x'in il-pulizija taw is-saltu telgħu fuq id-dajsa instabu bosta kaxxi ta' sigaretti li fuqhom ma kienx imħallas id-dazju, il-vat u s-sisa. Kien hawnhekk li l-pulizija bdiet ħidma biex tikkonfiska il-konsenja ta' sigaretti li kienu maħżuna f'diversi partijiet tad-dajsa waqt li ġabret li 3 Maltin għal aktar stħarriġ. L-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ qed jitmexxew mill-Pulizija ta' kontra reati ekonomiċi flimkien mat-taqsima tal-infurzar ta' dwana ta' Malta. Nifhmu li l-irġiel se jkunu qegħdin jitresqu l-qorti u jiġu mixlija b'att ta' akkużi fosthom li pruvaw jevatu feluf kbar ta' taxxi.